F'intervista li għamel l-għada li 11 persuna tresqu l-qorti biex jaffaċċjaw akkużi ta' ħasil ta' flus u frodi fost oħrajn, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li dan kollu ma ġarax minħabba l-istituzzjonijiet. Is-sitwazzjoni hija fiex qegħdin illum propju mhux minħabba l-istituzzjonijiet. Imbagħad il-kap nazzjonalista qal li għat il-maħfra lil Vince Muscat il-Koħħu li ammetta li qatel lil Daphne Caruana Galizia. Kemm bżonn biex nagħmel dak jiena ntih il-maħfra presidenzjali iva jien noffrilu il-maħfra presidenzjali. Saħansitra Bernard Grech qal li jikkunsidra jagħti l-proklama wkoll lis-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgin Fenek. Dan anke il-familja ta' Caruana Galizia hija kontra dan. Jista' jkun li nikkonsidra iva mqar parti ħalli dil-persuna tagħtini l-informazzjoni li jien għandi bżonn. Meta mistoqsi fuq id-deputat Mario De Marco li spiċċa taħt il-lenti minħabba l-involviment tiegħu f'fondazzjoni li hija shareholder ewlenija fil-kumpanija li tmexxi Times, Bernard Grech qal li hu joqgħod fuq De Marco. Dan anke jekk hemm implikazzjonijiet serji ta' frodi marbuta mat-Times. Jiena Mario De Marco qiegħed jikkonfermali li m'għandux jaqsam xejn ma' dak illi fil-fatt qed jiġi indikat, fil-fatt jiena dik l-ispjega tiegħu qiegħed nifhimha u qiegħed naċċetta. L-istess għamel dwar Kristi De Bono li mhux biss iltaqet ma' Fenek meta kien magħruf li hu sit ta' 17 Black, iżda anke ġie rrappurtat li ma tmurx għax-xogħol fl-Awtorità Maltija għall-logħob. Imma Ma tmurx ix-xogħol, pereżempju, xogħol tal-gvern. Meta kwistjonijiet oħrajn, issa qed ħallat il-Jurgen Fenek ma li ma tmurx għax-xogħol. Le, ma li jekk xi ħadd naqas aħna għandna. Naqset hemmhekk le? Lo ħaġa naqset fi żminijiet u l-ġudizzju sar minn kapijiet l-allegazzjoni ta' li hija naqset saru fi żmien kapijiet oħrajn u ħadu deċiżjonijiet politiċi huma. Bernard Grech saħansitra iddefenda u faħħal lil Kristi De Bono. Kristi De Bono illum qiegħda tipparteċipa, illum qiegħda tagħmel xogħla, qiegħda fix-shadow cabinet, tajta funzjoni illi jiena fdajta għaliex nemmen li hija kapaċi. Bernard Grech spiċċa wkoll jitkellem fuq żeba meta mistoqsi dwar riżorsi li jingħataw lill-istituzzjonijiet investigattivi. Amministrazzjoni nazzjonalista ma tantx kien hemm riżorsi għall-FIU, għall-Pulizija, ġifieri kien hemm misħus ta' riżorsi. Ma naqbilx miegħek, Chris, ħanilek għalfejn ma naqbilx miegħek. Jekk jiena irrid imbajjat faċċata ta' dar ta' solar, għandi bżonn patallot żeba forsi tal-litru nofs jew 5 litri kemm ikun. Meta mbagħad kien mistoqsi dwar id-dejn fil-partit tiegħu, Bernard Grech tenna li mhux il-Partit Nazzjonalista għandu d-dejn, iżda anke ċittadini komuni. Il-Partit Nazzjonalista għandu d-dejn kif għandu d-dejn il-Partit Laburista, kif għandi d-dejn jiena għaliex jiena għadni qed inħallas id-dar tiegħi, kif għandhom id-dejn ħafna nies hemm barra. Kien hawn meta kien kostrett imiss mal-kwistjoni tad-dejn fil-Partit Nazzjonalista li Bernard Grech dar fuq il-partitari sabiex jagħtuh iżjed flus u mbagħad semma l-iskema segreta ċedoli li bdiet fi żmien Simon Busuttil. Li aħna għamilna diversi inizjattivi fost oħrajn meta għamilna iċ-ċedoli. Il-kap nazzjonalista qal ukoll li taħtu żdiedu l-ispejjeż. Kellim nifti dwar l-aħħar 6 xhur, x'inbidel fil-finanzi tal-partit? Id-dejn żdied jew naqas? Le, id-dejn ma żdiedx, li żdied żgur huma l-ispejjeż. Fl-intervista spikka wkoll aġir li Bernard Grech qed jagħmel ta' spiss dak li ma jagħtix proposti. Tikkonsidra tnaqqas it-taxxa għall businesses Maltin għal 5% kif bħalma jiġri għall businesses barranin pereżempju. Fejn jitlu dawn il-tip ta' soluzzjonijiet u possibilitajiet jien se nirriserva li ma nagħtix dettalji. F'din l-intervista, Bernard Grech spiċċa rrabja wkoll meta min kienet jintervistaħ irreferiħa Roberta Mezzola, dik li skont l-establishment nazzjonalista il-persuna se toħodlu postu. Inti semmejt lil Roberta Mezzola kemm ma semmejtix bisimha. Jiena nemmen ħafna. U ma semmejtix imma Kien hemm tnejn. imma naf għal min qed tirreferi.